Wara 3 ijiem infila fejn ma kienu reġistrati ebda każi ġodda ta' Covid-19, il-ħamis tħabbru 3 każi f'pajjiżna, dan filwaqt li fiequ 3 persuni oħra, biex bekk in-numru ta' każi attivi jibqa' l-istess, dak ta' 32. Bħala total minn Marzu l-hawn, in-numru ta' każijiet pożittivi għal dan il-virus jitla' għal 668, b'dawk infejqa jammontaw għal 627. It-3 każi pożittivi li kienu mħabbra f'dawn l-aħħar 24 siegħa kienu sporadiċi u 2 minnhom ma kellhom ebda sintomi. Intant filwaqt li mill-aspett ta' saħħa jidher li n-numri qed jiġu kontrollati xorta jibqa' l-effett mill-lat ekonomiku. B'ħafna sidien ta' negozji jgħidu li l-għajnuniet li nataw sa issa mhumiex biżżejjed. Imprenditori li tkellmu mal-ġurnal The Malta Business Observer qalu li fl-aħħar jiem in-negozju irpirja xi ftit imma jinsab ħafna l-bogħod minn dak mixtieq. Fost setturi partikolari li għadhom il-quta b'mod negattiv hemm l-operaturi tal-kebs u l-iskejjel tal-Ingliż. Dan filwaqt ir-ristoranti qed jesperjenzaw ġranet bi ftit xogħol fost il-ġimgħa minħabba li m'hawnx turisti. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jkun qed jiftaħ mill-ġdid mill-ewwel ta' Lulju, meta uffiċjalment jitneħħa l-istat ta' emerġenza medika.